Mill-jum ta' tlieta, il-Borża ta' Malta estendiet il-ħinijiet tal-kummerċ bi 3 sigħat. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u ċ-Chairman Joseph Portelli. Din il-bidla qed issir feluq il-25 sena tal-istess Borża ta' Malta, fejn sa ftit tal-jimilu il-kummerċ kien idum 3 sigħat biss. Propju fl-ewwel jum mindu fetħet wara lejt, il-Borża ta' Malta rreġistrat żieda ta' 35% tax-xogħol grazzi għall-irdoppjar fis-sigħat. Din il-bidla kienet milquha minn dawk kollha involuti, fosthom minn Elaine Bonello li hija chairperson tal-College of Stockbroking Firms. Il-fatt li issa aħna il-ġurnata ta' trading ħadd irdoppja għax mid-9:30 active trading isir mid-9:30 sa nofsija. U issa aħna ħanittradew mid-9:30 sa 3:30, ġifieri il-ġurnata ħadd irdoppja. Ovvjament naħseb hija xi ħaġa pożittiva ħafna fej kemm għall-brokers u kemm għall-klijenti. Il-klijent għax ikun jista' jinqeda aħjar u l-broker nisperaw għax ikollna aktar xogħol. Dan fil-waqt li Alfred Portelli, il-President tal-Malta Association of Small Shareholders, irrimarka kif dan huwa pass il quddiem fid-direzzjoni tajba. Nofsija kif kien qabel, wieħed kien ikun għax-xogħol hekk għalmenu wara n-nofsija ċertu ħaddiema ikollhom break u dak il-ħin illum ħafna ikollhom il-mobile, ikollhom l-internet fuq il-mobile, allura jkun jistgħu jaraw kif huma sejrin il-prezzijiet tas-suq għar-rigward dak li huma shares. Deskritta bħala pass li bih qed tinkiteb l-istorja, iċ-Chairman tal-Borża ta' Malta Joseph Portelli qal li l-pass li jmiss huwa li s-sigħat tal-kummerċ ikunu estiżi sal-5 ta' wara nofsinhar. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna innota li l-estensjoni qed tiġi implementata bħala parti mill-inizjattivi li l-Borża qed timplementa skont pjan strateġiku imniedi f'Ottubru li għadda. Hija xi ħaġa sabiħa turi d-dinamiżmu ta' din l-istituzzjoni. Għamlet żmien kienet kalma forsi iktar mill-wieħed jixtieq. Issa qed inqajmu sew u din hija turija ta' waħda mill-karatteristiċi illi qed testendi dak li ngħidulhom trading hours tal-Borża. Il-Ministru Edward Cicluna qal li l-estensjoni tħeġġeġ aktar kummerċ u tqarreb lil Borża ta' Malta ma' standards ta' swieq internazzjonali. Dan jikkumplementa l-viżjoni ta' dan il-Gvern li jistabbilixxi l-Borża bi sfond internazzjonali.